Għexieren ta' familji attendew għat-tieni edizzjoni ta' festa ħaddiem minit il-Public Works matul il-jum tas-Sibt. F'din il-fest hemm divertiment tal-familja kollha, fosthom bouncy castles għat-tfal kif ukoll kantu mużika minn diversi talenti lokali. Hemm ukoll ikel varjat għal kulħadd. Festa fejn il-familji żgur illi sieħdu gost f'post sikur u ta' għaqda. Apparti minn hekk waqt din il-festa, hemm ukoll il-ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi fejn qed jeżebixxu parti żgħira mill-ħafna xogħol li jagħmlu ta' kuljum. Fost oħrajn hemm il-Mastru Daxxi jaħdmu fuq l-injam, ħajt tal-ġebel żgħir li qed jinbena, kif ukoll esperjenzi ta' virtual reality u flipbook bl-istorja tal-Public Works. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia qal kif dan huwa s-suċċess tal-Park Nazzjonali. Dan huwa s-suċċess tal-Park Nazzjonali, park meravilja li jospita l-familji, jospita l-itfal, iż-żgħażagħ u l-anzjani tagħna b'dawn l-attivitajiet sbieħ illi din norganizzaw hawnhekk f'dan il-weekend. Il-Ministru responsabbli mix-xogħlijiet pubbliċi Chris Bonnet qal li waqt din il-festa qed jiġi ċelebrat ix-xogħol siewi li jagħmlu l-ħaddiema tal-Public Works. Biex niċċelebraw mhux biss il-Public Works, ix-xogħol tal-Public Works iżda il-ħaddiema tal-Public Works. Ix-xogħol siewi illi jagħmlu x-xogħol tas-sena illi kull ma jmur irridu nippreservawh iktar. Festa ħaddiem se tkun miftuħa wkoll il-ħadd mill-10 ta' filgħodu il qudiem.